Il-raba intervent kien meta effettivament lajna lil Dun George mill-ġdid u wara l-estejna da xogħol kollu poġġejnieh fit-tebut il-ġdid tal-Perspex, bis-sajts tal-Perspex, il-ħwejjeġ kollha mnatfin, il-mħadda ġdida u bil-permess tas-Superintendent tal-Isptar u bil-permess tal-radjoloġista Dr. Pier Vassallo li aċċetta jagħmel dan ix-xogħol volontarjament, incidentalment, jiena dan ix-xogħol meta l-Knisja tqabbadni dejjem nesiġi mingħand l-ajjutanti tiegħi kollha kundizzjoni waħda li dan ix-xogħol jsir kollu volontarjament. Ħadd ma jista' jitlob ħlas. Kemm mill-assistenti tiegħi, kemm minn dawk il-speċjalisti l-oħra li minn żmien għal żmien nitlob biex jassistuni bħal Dr. Pier Vassallo. U allura ġentilment taċċetta li jagħmel dan ix-xogħol kollu li huwa xogħol jirrikjedi apparat sofistikat ħafna, aċċetta li jagħmel dan ix-xogħol kollu b'xejn minn nofs il-lejl sa tlieta ta' filgħodu, which is even more of a problem. Morna f'nofs il-lejl biex ħadd ma jinduna ħalli ma nħolqux kommozzjoni mal-poplu, ħadnieh Ġovan tal-mużew u ħadnieh St. Luke's bil-lejl u għamilnielu CAT scan full body CAT scan tal-ġisem tiegħu. Minn dan il-CAT scan irriżultalna li il-ġisem ta' Dun George kien verament intatt, kien hemm il-ras, il-moħħ kien ixriviljat però għadu intatt, kien hemm il-qalb għad hemmhekk però ixriviljata però intatta, il-pulmuni kienu għadhom jidru u iżjed importanti ħarġet li kien hemm evidenza li Dun George kien verament ibati mit-tuberkulożi sal-ġurnata li miet. Kif tafu l-istorja tgħid li meta kien żgħir u Dun George irid isir qassis, missieru kien ħadu għand xi tabib u t-tabib kien qal lil missieru isma' dana qed tinvesti għal xejn f'dan it-telt għax għandu t-tuberkulożi u ma tantx jista' jgħix wisq. Effettivament Dun George baqa' jgħix sa 82 sena. Dik l-evidenza tat-tuberkulożi li kien dikjara t-tabib meta Dun George kien għadu tifel, bin-nuqqas ta' apparat li kien jeżisti dak iż-żmien, ġie pruvat illum permezz ta' CAT scans li jeżaminajna il-ġisem ta' Dun George fl-2001. Dik kienet suċċess kbir. Il-ġisem ta' Dun George kien totalment jidher li għadu preservat u għandu kważi 95% ta' preservazzjoni fil-ġisem. Nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervista interessanti li tajtna. Tajtna wkoll xi dettalji li huma esklusivi għalina tista' tgħid l-ewwel darba li ħirġin fil-pubbliku. L-ewwel darba li ħirġin fil-pubbliku. Nista' ngħid li dan sar bil-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija li approva din l-intervista u bl-approvazzjoni tal-postulatur tal-kawża tal-Beatu Dun George Preka, Monsinjur Xikluna, li tan il-permess biex niżvela ċertu materjal, ċertu xogħol li għamilna tal-preservazzjoni ta' Dun George. Nirringrazzjawk. Intens ħafna.